Daħna kbira sewda ksiet is-sema kmien il-ġimgħa filgħodu wara li nirien qawwija ħakmu dik li supposti l-managed landfill fil-Matab. In-nirien qabdu għal ħabta tal-5 ta' filgħodu bid-daħna tant tkun kbira illi bdiet tidher minn inħawi l-bogħod bħal Mellieħa, il-Mosta, Santa Luċija u ż-Żejtun. Sa 8 ta' filgħodu is-sitwazzjoni kienet għadha waħda gravi b'daħna sewda tidher tiela mill-qalba tal-Matab u sa siegħa wara din kienet ix-xena fil-landfill. Riħa qawwija u n-nar li kien għadu jaqbad fil-parti l-kbira taż-żona fejn kien hemm skart magħruf bħala Refuse Derived Fuel, fil-qasir RDF, li hu materjal li joħroġ mill-boros is-suwed u l-boros il-griżi. Dan l-RDF jinkludi fih anke ammonti ta' plastik. Iżda kif sapruħu hawn dan il-materjal? Kollox imur lura għal Mejju tas-sena li għaddiet meta ħaj n-nar l-impjant ta' Sant'Antnin. B'riżultat ta' dan, l-RDF ġie trasportat lejn il-Matab u kellhom jgħaddu 8 xhur sħaħ biex joħroġ il-permess ħalli dan l-iskart jiġi esportat u għalhekk inġemgħu ma' 30,000 tunnellata ta' materjal f'din iż-żona. B'kollox intużaw 150,000 litru ilma sabiex intfew in-nirien u wara l-lanqas b'dan il-mod ma seta' jintefa' beda jintuża anke ramel. Fil-post waslu pulizija, ambulanza, membri tal-Protezzjoni Ċivili u anke tas St. John Rescue. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Uffiċjali tal-Wayserv qalu li n-nirien ma kkawżaw l-ebda ħsarat fl-impjant u li kollox beda minn self-combustion. Dwar dan il-każ ma nfetħet l-ebda inkjesta maġisterjali.